L-4 filgħaxija waqt iċ-ċerimonja tal-European Leadership Awards organizzata mill-Euronews u l-European Business Summit fi Brussell, il-President tal-Parlament Ewropew Antonio Tajani ippreżenta unur lil quliet il-ġurnalista Daphne Caruana Galizia għal-ħidma tagħha fil-ġurnaliżmu investigattiv. Fid-diskors tiegħu qabel preżenta dan l-unur prestiġjuż lill-ġurnalista maqtula, Antonio Tajani qal li Daphne Caruana Galizia għexet ħajjita tiġġieled biex tiddefendi il-valur tal-libertà tal-espressjoni, id-demokrazija u s-saltna ta' dritt li huma l-valuri fil-qofol tal-identità Ewropea. U saħaq li l-Parlament Ewropew se jkompli jinsisti li ssir ġustizzja fil-każ tal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, mhux biss ma' dawk li wettqu l-bomba, iżda dawk li instigawha u dawk kollha kompliċi. Andrew Caruana Galizia ibn Daphne qal il-qtil ta' ommu u l-mod kif inqatlet ma jirrappreżentawx il-libertà tal-espressjoni fl-Ewropa u sintomu tal-falliment tal-istituzzjonijiet f'Malta. 7 xhur mill-qtil ta' omna għadu ma nbidel xejn, qal Andrew Caruana Galizia.